L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin qed tappella lill-Gvern biex jingħata perjodu ta' tranzizzjoni qabel tiddaħħal iż-żieda qawwija fl-ispejjeż għall-kuntratturi li ma jipprovdux biżżejjed spazju ta' parkeġġ meta jwettqu żvilupp ġdid. Dan wara li l-Awtorità tal-Ippjanar waqfet fond ġdid li qed issejjaħlu Green Transport Fund li għandu lan li jiffinanzja proġetti kapitali nazzjonali f'pajjiżna. Il-flus ta' dan il-fond se jiġu mingħand il-kuntratturi li issa jridu jħallsu somma flus ikbar minn qatt qabel biex jikkumpensaw jekk l-iżvilupp tagħhom ma jkunx jinkludi biżżejjed postijiet ta' parkeġġ. Din id-deċiżjoni madankollu ttieħdet mingħajr konsultazzjoni u daħlet fis-seħħ millum għall-għada tant li ħolqot problema għall-iżviluppaturi li kienu laħqu daħlu fi ftehim mas-sidien. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni ddeplorat il-mod kif din id-deċiżjoni ttieħdet mingħajr konsultazzjoni u nnutat kif iż-żidiet huma diskriminatorji għaliex saħansitra japplikaw fuq sidien ta' żvilupp fejn mhux permess li jsir skavar u li allura ma jistgħux jipprovdu parkeġġ. Tinnota wkoll li minkejja snin fejn l-awtorità ġabret dawn il-flus, il-fondi qatt ma ntużaw għall-iskop tagħhom, jiġifieri li jinħoloq spazju ta' parkeġġ fejn hemm bżonnu. Din is-sistema ġdida immedjatament kienet ikkritikata bl-aħrax ukoll mill-Kamra tal-Periti illi nnutat kif din l-iskema ddaħlet bla konsultazzjoni permezz ta' ċirkolari maħruġa biss jumejn qabel iddaħlet fis-seħħ. Il-Kamra tal-Periti fis-stqarrija kienet ikkundannat b'mod qawwi dak li sejħet bħala aġir arroganti illi żżid bit-tlieta, 4 u 5 darbiet il-mekkaniżmi ta' qlieħ tal-Awtorità tal-Ippjanar mingħajr ma tindenja ruħha tikkonsulta ma' ħadd fl-industrija u mingħajr ma tagħti notifika diċenti lil min involut. Bid-deċiżjoni tagħha, l-Awtorità tal-Ippjanar ħolqot sitwazzjoni fejn il-periti ppanikjaw u tefgħu pressjoni biex l-applikazzjonijiet tagħhom jiddaħħlu qabel tmiem Mejju. Dan wassal biex is-servers tal-Awtorità tal-Ippjanar ma felħux iżjed u waqgħu.